Matul il-50 minuta ta' diskors ta' Franco De Bono, id-deputat nazzjonalista twaqqaf kemm il-darba. Ma tender dal-waqt, ma baqa li ftit. L-intervent ta' Franco De Bono dwar il-mozzjoni li titlob għar-riżenja ta' Stingat twaqqaf anke mill-Speaker. Kemm? Ma baqa li ftit. Issa, Mr. Speaker. Din l-interruzzjoni saret minkejja li l-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista ikkonferma li Franco De Bono seta' jdum jitkellem kemm irid. Mr. Speaker, jekk tinnota u tista' tisma' recording meta ġi u rrid tkompli jieħu iktar jienet, minnaħa tiegħi m'hemmx oġġezzjoni jibqa' seher kemm għandu bżonn. Mela awtomatikament jiena fisem l-oppożizzjoni għamilta ċara li m'hemmx limits. Mela allura kellu l-leave of the house għax ma kienx hemm oġġezzjoni. Mela il-leave of the house li għandu jistibqa' kemm irid. Saħansitra fin minnhom waqt id-diskors ta' Franco De Bono inqatat it-trasmissjoni fuq ir-radju tal-Parlament. Minflok indaqqet diska Maltija. Quddiem għajnejja il-prinċipju tas-sewwa, Mr. Speaker, u dejjem provajt nagħmel dak li dejjem. Għadna kemm xandarna dirett is-seduta parlamentari. Tarbija puntassew kien kulħadd jaqbad mija jaġbus la lera. Il-web tal-Grupp Parlamentari Laburista Joe Mizzi talab lill-Speaker biex jinvestiga dan il-każ. Kinti għaw deċiżjoni hawnhekk li s-seduta tiġi trasmessa kollha u xi ħadd jien mhux qed ngħid li hekk. Jista' jkun hekk jista' ma jkunx hekk. F'jiem mod irresponsabbli waqqaf it-trasmissjoni hemmhekk qed imur kontra d-deċiżjoni tal-Parlament. U għalhekk qed tistaqsin. L-Speaker Michael Frendo qal li ser jistħarreġ x'ġara eżattament.